Din hija l-istorja ta' ġuvni bl-isem ta' Matthew. Beda jsegwi kors importanti ferm mal-karriera tiegħu ma' Università Barranija. L-ewwel jiem għaddew u saru ġimgħat sakemm wara xarejn jirċievi l-aħbar li se jkollu jbiddel kors. U għalu li mħabba raġunijiet ta' l-saxħa u health and safety ma nistawx nħallu tkompli, allura nisma għajkun nisassuk tmur fuq kors ieħor. U dana ġifiri wara li kont xarej. Iltqajna ma' Matthew waqt id-9 konferenza nazzjonali tal-Caritas Malta Epilepsy Association. Spjegalna kif, diżappuntat immens, kellu jabbanduna l-kors għaliex workshop minn bosta kien fl-inġinerija mekkanika. Matthew jgħix bl-epilessija, bħalma jagħmlu madwar 4,000 persuna hawn Malta. Għalih meta jkun imċaħat minn opportunità, iħossa qar minn kwalunkwe attitudni oħra fil-konfront tiegħu. Għalija personalment nipreferi jekk xaħat jgħid insolentani, ġifiri mill-li diskriminazzjoni. Għax id-diskriminazzjoni qed taffattwalek l-opportunitajiet u x-xogħol milli insult. Jemmen li jista' jinsab bilanċ bejn l-interessi ta' min jgħix bl-epilessija u min jimpjega jew is-soċjetà in ġenerali. Għaliex illum hawn ħafna informazzjoni disponibbli dwar x'wieħed għandu jagħmel f'każ ta' aċċessjoni pereżempju. Hawn madwar 40 tip ta' aċċessjoni, però l-epilessija tmur lil hemm. L-aċċessjoni mhijiex kollox, iktar mill-aċċessjoni kultant anke sfortunatament it-trattament li kollhom jieħdu taffettwalhom ukoll ħajjithom. Eżempju anke l-irqat u kif il-burdati u hekk, ġifieri. Ma' Matthew tkellimna dwar is-sitwazzjonijiet li tista' tqedek fihom l-epilessija, mhumiex biss każijiet ta' aċċessjonijiet fejn wieħed jinxteħed mal-art, jafu jkunu aktar sottili. Ġraw każijiet fej ġuvni jiċċassa u jkun hemm tfajla mara għaddax qed jiċċassa lejja u tkun aċċessjoni. Laqqas qed ikun jiċċassa lejja, qed ikun itħares letteralment fl-ispazju. Dawn is-sitwazzjonijiet jistgħu jkunu skomdi, aċċessjonijiet oħra jġelu lil dak li jkun ixejjer idejh, oħrajn jibdew jgħidu. Allura staqsejna x'mistenni jagħmel wieħed jekk jintebaħ b'din it-tip ta' mġieba. Jekk tara xi ħadd għandu aċċessjoni, prova kemm jista' jkun tiġġudikax, ħu naqa' paċenzja bih dak li jkun. Lil Matthew staqsejnieh xi ħoss bniedem wara li ttieħed aċċessjoni, semma il-biża', l-umiljazzjoni. Wara li joħroġ mill-aċċessjoni tkun hija umiljazzjoni. Issa min jiġi qajqom jgħid isma' jien għandi l-epilessija, hekk min jarani hekk niġi nqanqhom. Il-problema tagħhom għax huma ma jafux. Però hawn min jibża'. Il-Caritas Malta Epilepsy Association ilha taħdem l-wafqien għal dawn l-aħħar 20 sena biex titrawhem kuxjenza dwar l-epilessija. Il-konferenza nazzjonali kienet okkażjoni biex titqajjem kuxjenza dwar il-kundizzjoni u l-ħidma tal-assoċjazzjoni.